30 ta' Novembru San Andrija Apostlu għex fl-ewwel seklu. San Andrija bħal missieru Ġona u ħuh San Pietru kien sajjied minn Betsajda. Il-familja tiegħu kellha dar f'Kafarnaum fejn Ġesu ġie mar. Għall-ewwel kien dixxiplu ta' San Ġwan il-Battista u l-ewwel darba li ra Ġesu kien f'Betsajda meta kien ma' San Ġwan li kien qiegħed jgħammed. Dak il-ħin li kien għaddej Ġesu, Ġwanni qal hawn il-ħaruf ta' Alla. San Andrija flimkien ma' dixxiplu ieħor mar ħdejn Ġesu u Ġesu staqsih x'kellu bżonn. Huwa wieġbu li xtaq ikun jaf fejn joqgħod u Ġesu qallu ejja u wara. Imbagħad San Andrija u sieħbu qattaw il-kumplament tal-jum ma' Ġesu. L-għada mar sab lil ħuh Xmun u qallu sibna l-Messija u ġabu għand Ġesu li bidillu ismu f'Pietru. Hekk iż-żewġ aħwa saru dixxipli ta' Ġesu iżda ma qagħdux kontinwament miegħu għax ġieli marru d-dar. Darba waħda Ġesu ltaqa' magħhom it-tnejn waqt li kienu qed jistadu qalilhom ejjew u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. Marru u minn dakinhar baqgħu dejjem ma' Ġesu. Ftit qabel il-Passjoni meta Ġesu kien f'Betanja fid-dar ta' Lażru, xi Griegi iltaqgħu ma' Filippu u qalulu li xtaqu jaraw lil Ġesu. Filippu qal b'dan lill-Indri u flimkien marraw jgħidu lil Ġesu, Ġwanni kapitlu 12 vers 20. Darb'oħra meta Ġesu xabba bl-ikel 5,000 ruħ kien San Andrija li qal lil Ġesu li kien hemm tifel li kellu 5 ħobżiet u 2 ħutiet. Ġwanni kapitlu 6 vers 9. Wara l-mewt ta' Ġesu, San Andrija mar jippridka l-Vanġelu fil-Greċja u fit-Turkija u x'aktarx fil-Polonja u fir-Russja. Wa sofra il-martirju f'Akajja fi żmien il-persekuzzjoni ta' Neruni, ġie marbut ma' saliq forma ta' X biex idum aktar ma jmut, infatti miet wara jumejn. Ġismu ittieħed f'Kostantinopli fis-sena 357 u imqiegħed fil-Knisja tal-Apostli mibnija minn Kostantinu l-Kbir. Dan li ġej huwa qari mill-omiliji tal-Isqof San Ġwan Griżostmu fuq San Andrija. Indri baqa' ma' Ġesu u tallem ħafna ħwejjeġ minn għandu. Huwa ma marx jaħbi dan it-teżor, iżda ħaffer u ġera lejn ħuh biex dan jaqsam miegħu fil-ġid. Qisu tajjeb x'qallu lil ħuh, sibna l-Messija ġifieri l-Kristu. Qegħdin taraw kif urih dak li laħaq tallem f'qasir żmien. B'hekk l-Evanġelista rid ifissrilna x'qawwa kellu li mallem biex iġġelhom jifhmu min kien u x'ħerqa u ħrara kellhom huma biex minnu fih taw widen għalli kien qalilhom. Il-kliem ta' Indri jixed ix-xewqa kbira tiegħu biex ifittex ixandar ġrajja bħal din, jurina wkoll kemm kien iridlu ġid lil ħuh x'rabta ta' mħabba u ġibda mill-qalb kellu għalih u kemm kien ifittxu jgħinu lil xulxin fil-ħajja tar-ruħ. Innutaw ukoll kif Pietru mill-ewwel jurina kemm kien jaddatta ruħu joqgħod malajr għal dak li kien jisma'. Ma qagħadx jitnikker iżda mar minnu fih ma' ħuh. Dan ħadu għand Ġesu għalilna l-Evanġelista. Dana kollu ma għandniex nikkundannawh talli qatt hemm malajr għal kliem ta' ħuh bħalli kieku bela kollox bla ma qatt jistħarreġ xejn. Għax jista' jkun li ħuh bosta drabi kien qatt ifissirlu kollox bir-reqqa ta' bilħaq. L-Evanġelisti dejjem jiġbru fil-qosor ir-rakkonti tagħhom kollha. Terġa' mbagħad Ġwanni ma qalx li Pietru emmen minnu fih, iżda li Indri ħadu għand Ġesu biex jitilqu f'idejh ħalli jikseb it-tarif kollu minn għandu stess. U għandu mnejn li Indri kellu wkoll min jgħinu f'din il-ħaġa għax diġà kien hemm dixxiplu ieħor miegħu. Meta Ġwanni l-Battista qal dan hu l-ħaruf u dan hu li jgħammed bl-Ispirtu huwa ħalla f'idej Kristu biex ifisser dan it-tagħlim b'mod aktar ċar. Iżjed u iżjed għamel hekk Indri
għax ra il-ħila dgħajfa tiegħu ma kienx biżżejjed biex ifisser kollox lil ħuh u għalhekk ħadu għand l-istess qajn tad-dawl u Pietru tant feraħ u ħaffef biex imur miegħu li anqas minuta waħda ma qad jitnikkel. Wara li San Andrija kien iltaqa' ma' Ġesu mar ġab lil ħuh ukoll u wara min jaf kemm nies saru jafu u jħobbu lil Ġesu permezz tiegħu. X'qed nagħmlu aħna biex l-ewwel nett aħna stess insiru nafu aħjar u nħobbu aktar lil Ġesu u biex ukoll narawh aktar magħruf u maħbub mill-oħrajn. Talba. Miċ-ċokontana mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex l-Apostlu Sant Andrija li fil-Knisja tiegħek kien predikatur u mexxej jidħol dejjem għalina quddiemek. Nitolbu dan bi Kristu Sidna. Amen.